Kien normali, kien tifel b'saħħtu, kien jilgħab il-futbol, kien jitrenja, kien jistudja, kien imur l-università wkoll. U mbagħad one fine day tagħtu stroke. Min stroke daħħalnieh l-isptar, tagħtu t-tieni stroke u mbagħad sofra t-tielet stroke. U mit-tielet stroke kellhom jagħmlu l-craniotomy wkoll. U minn dakinhar tal-craniotomy spiċċa mbagħad severely brain damaged. Din Victoria, Keith, il-lum għandu 21 sena, ta' 18 sofra brain injury u ħajtu fl-imkien ma' ħajjet il-familja tiegħu inqalbet ta' taħt fuq. Illum mitfuħ f'sodda jekk jiċċaqlaq bis-siġġu tar-roti u biex jistimula lil moħħu qiegħed jagħmel eżerċizzji bl-għajnuna tal-Believe in Me Foundation li qiegħda segwih. Din il-fondazzjoni kienet idea ta' Paul Bonovich li kif spjegaw it-terapisti qabel miet xtaq iħalli xi ħaġa warajha. Deċidejna li nażlu din il-linja ta' brain injury survivors għaliex għaw numru kbir puplesija ta' titnej kull-jum. Il-programmi li għatu terapisti tfasslu għal kull pazjent. Exercises, positioning fis-sodda u anka fuq is-siġġu, sensory stimulation ukoll. Ma' kull pass ta' terapija, it-terapisti jħeġġu lill-qraba sabiex ikunu preżenti u jgħinu fiżikament waqt is-sessjoni. L-iskop mhuwiex biss ġast li iħossuhom li qed jgħinu. Xaġa bħal di ma tolqotx il-persuna biss, ma tolqot il-familja kollha. U hemm problema kbira li inti taċċetta x'kellek qabel, mhux għandek issa u x'inhu ġej aktar il qudiem. U dak mhuwiex proċess li inti tiddeċidih f'ġurnata jew f'jumej, huwa proċess li jrid iż-żmien. Dawn nies għandhom bżonn support. Dan is-suġġett ġie trattat f'konferenza li laqgħet professjonisti u familjari tal-persuni li għandhom inkorriment fil-moħħ sabiex flimkien jitkellmu dwar l-esperjenzi u t-talimiet tagħhom. Ġiet mistiedna wkoll kelliema speċjali mill-Amerika, Sherry Ballinger, illi tipproduċi l-films u li wkoll kienet sofrit minn korrament f'moħħha kawża ta' inċident waqt ġbid ta' film. Hija tkellmet dwar l-esperjenza tagħha ta' terapija illi ħadet 4 snin u l-mod kif ħarġet minnha.